L-Awtorità Maltija Tal-Mediċini ntgħazlet sabiex tmexxi spezzjonijiet internazzjonali dwar prattiċi tajbin fil-qasam tal-manifattura tal-mediċini. Dan ir-rikonoxximent tal-spezzjonijiet internazzjonali inkiseb wara l-Awtorità tal-Mediċini kienet awditjata minn numru ta' esperti Ewropej, kif ukoll mill-Food and Drug Administration tal-Istati Uniti. Rikonoxximent li jikkonferma kemm l-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti għandhom fiduċja fil-proċessi tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini li m'awtorità taħdem għal benefiċċju tal-pazjent. Id-direttur tal-Ispettorat tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini, Mario Cilja, spjega xi jfisser dan ir-rikonoxximent għal pajjiżna. Mela, dan ir-rikonoxximent huwa achievement kbir għal pajjiżna, dan ifisser li l-industrija tagħna ma jkollix għalfejn iktar tiġi spezzjonata mill-USFDA, allura jfisser inqas ħela ta' riżorsi u inqas ħela ta' ħin u ta' spejjeż. Is-Segretarju Parlamentari għall-Affarijiet tal-Konsumatur Deoda Battista faħħar lill-Awtorità tal-Mediċini għal dan ir-rikonoxximent. Fisser kif dan huwa pass kbir il qudiem għal kooperazzjoni aħjar bejn l-Istati Uniti u l-Unjoni Ewropea biex intejbu l-użu tar-riżorsi u tiġi salvagwardjata l-kwalità tal-mediċini. Is-Segretarju Parlamentari Deoda Battista qal li l-Gvern se jappoġġja s-settur farmaceutiku sabiex din l-industrija tkompli tkabbar l-operat tagħha.